Wieħed mill-kotba ta' San Ġorġ Preca, ir-regoli tal-qaddisin, jiġbor fih numru ta' regoli li wieħed għandu jsegwi sabiex isir qaddis. Matul din il-ġimgħa se nkunu qegħdin nirriflettu fuq dawn ir-regoli li jistgħu jkunu ta' għajnuna fil-mixja tal-ħajja tagħna. Inżomm b'regola li nikkonsidra lil-nnifsi fl-imġiba tiegħi mal-proxmu, nagħmillu dak li rrid lili u ma nagħmillux dak li ma rridx lili. Kull bniedem għandu d-dritt jew għal ħajtu u għal saħħtu u għal fama tiegħu nnifsu u għal ġid li jippossjedi. Min immela jikser xi wieħed minn dawn id-drittijiet huwa obbligat li jrott jew li jsewwi l-ħsara li jkun għamel. Sant Ġustin jgħid illi d-dnub ma jinħafirx jekk dak li jkun ma jirranġax il-ħażen li jkun għamel. U min ma jistax jirott għandu jagħmel volontà soda li jirott meta jkun jista'. Iżda minn dan l-obbligu ħadd ma jista' jiddispensa għax ksur ta' liġi naturali. Wieħed għandu jpatti tal-ħażen li huwa għamel meta dan ikun għamlu għax ritu u għax kien jaf x'qed jagħmel. Għalhekk, illum inżommu din ir-regola fil-ħajja tagħna li nagħtu każ tal-mod kif inġibu ruħna mal-persuni ta' madwarna. Nagħmlu mal-oħrajn dak li ma rridux lilna u ma nagħmlux l-oħrajn dak li ma rridux lilna. Għandna nippruvaw li fil-ħajja tagħna nixfħu dejjem lis-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Għalhekk illum nitolbu għal din il-grazzja billi wara kull invokazzjoni inwieġbu għamel li nixbħuk. Ġesu, fġieħ il-ħlewwa tiegħek. Għamel li nixbħuk. Ġesu, fġieħ il-paċenzja tiegħek. Għamel li nixbħuk. Ġesu, fġieħ l-imħabba tiegħek. Għamel li nixbħuk. Ġesu, fġieħ l-umiltà tiegħek. Għamel li nixbħuk. Ġesu, fġieħ l-obbedjenza tiegħek. Għamel li nixbħuk. Ġesu, fġieħ il-ħeġġa tiegħek għall-glorja ta' Alla. Għamel li nixbħuk.